Il-Kunsill Ewropew kellu diskussjoni sostanzjali dwar il-Libja li tpoġġiet fuq l-aġenda l-aktar bl-insistenza ta' Malta u l-Italja. Wara l-laqgħa tal-Kunsill Ewropew ħareġ l-impenn tal-Unjoni Ewropea li tgħin fl-implementazzjoni ta' ftehim li jista' jintlaħaq, idealment fuq talba tal-Libjani. Dan huwa żvilupp importanti star il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament, għaliex b'hekk ir-responsabilità ma taqax fuq pajjiż wieħed. Ir-rappreżentant għoli tal-Unjoni Ewropea l-affarijiet barranin Federica Mogherini se tippreżenta l-possibiltajiet kollha d-dispożizzjoni tal-Unjoni Ewropea. Il-possibiltajiet jinkludu Operazzjoni Ewropea. Il-Prim Ministru qal li pajjiżna qed jaħdem biex kwalunkwe operazzjoni ma tkunx bis Ewropea iżda taħt il-mandat tan-Nazzjonijiet Magħquda, bis-sehem ta' pajjiżi Għarab u msieħba internazzjonali. Iżda fil-Parlament il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil baqa' jinsisti li l-Prim Ministru waħdu kellu fi kliemu jafa' sferm aktar. Il-Prim Ministru kwota li rappreżentant għoli tal-Unjoni Ewropea, Federica Mogherini, tajt li l-immigrazzjoni legali telat mill-ġdid fuq l-aġenda tal-Ministri għall-Affarijiet Barranin, dan anka grazzi għall-insistenza ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li Malta kienet sodisfatta bid-direzzjoni politika ċara biex titwaqqaf l-Unjoni tal-Enerġija. U ta' sodisfazzjon ikbar għal Malta star il-Prim Ministru li antiċipat li l-Unjoni Ewropea fil-bidla l-użu tal-gass u l-ħolqien ta' partnerships ma' pajjiżi bħal l-Azerbajġan, it-Turkmenistan, it-Turkija u l-Alġerija. L-istrateġija l-Unjoni tal-Enerġija qiegħda tagħmel referenza l-ewwel darba għall-istrateġija dwar l-LNG, strateġija li l-Gvern Malti qed iħares il-qudiem għaliha. L-Unjoni Ewropea qed tippressa biex l-interkonnessjonijiet tal-elettriku u għall-gass jitlestew b'ritmu maġġel. Il-Prim Ministru qal li fl-aħħar xhur min-nuqqas ta' permessi pajjiżna jinsab fil-fażi tat-testjar qabel jibda jopera l-interconnector.